Il-gvern ta' Roberta Bela spiċċa kasbar dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt id-diskors tiegħu fit-tmiem il-ġurnata impenjattiva li jagħmel fil-lokalità ta' San Ġwan matul il-jum tal-ġimgħa fejn kellu diversi żjarat fosthom fih wienet u stabbilimenti fil-każin tal-Banda ta' San Ġwan u l-klabb tal-futbol ta' San Ġwan. Bil-ġurnata tintemm fil-każin tal-Partit Nazzjonalista blaqa mal-attivisti. Hawn Bernard Grech sostna li l-aktar li spikka mill-kummenti tan-nies tul din il-ġurnata kien meta saqsew kif jista' jkun li ħadd għadu ma refa responsabbiltà wara li l-inkjesta qalet b'mod ċar li l-Istat huwa responsabbli għat-traċedja ta' Gian Paul Sofia u għalhekk saħaq illi l-Ministri responsabbli għandhom jerfgħu responsabbiltà politika. L-inkjesta pubblika wrid biċ-ċar illi Gian Paul Sofia mit f'sit li ma kien ikkontrollat mill-ebda awtorità regolatorja saru żbalji ħoxnin li xi ħadd għandu dmir li jerfa' responsabbiltà għalihom u dan għandu jkun l-Istat. Il-bord li mexxa l-investigazzjoni diskriva din l-istorja bħala traċedja ta' comedy of errors fejn kulħadd mexa fuq il-binarju tiegħu bla ma jrendi kont lejn ħadd. Intant waqt din il-laqgħa f'San Ġwan Bernard Grech kellu l-opportunità li jisma' numru ta' residenti li tkellmu dwar it-telqa li tinsab fiha l-lokalità ta' San Ġwan immexxija minn Sindku Laburista fejn jidher li hemm numru ta' toroq bla dawl u telqa fl-ispazji pubbliċi. Bernard Grech irringrazzja lill-attivisti nazzjonalisti tal-għajnuna li joffru lil Partit Nazzjonalista sabiex imexxu il-messaġġ tiegħu. Dan fil-waqt li tkellem dwar l-importanza li b'ħidma waħda u maquda ikompli jsir xogħol importanti bi preparazzjoni għall-elezzjonijiet li se jsiru f'Ġunju li ġej. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ix-Shadow Ministers Joe Giglio u Albert Buttigieg flimkien mal-eks sindki nazzjonalisti tal-lokalità ta' San Ġwan, numru ta' attivisti u residenti ta' San Ġwan.